Mal-aħħar ġenerazzjoni ta' poeti nistgħu noddu ħafna aktar il-ħna femminili, fosthom dak ta' Claudia Gauci. It-tim tagħna ltaqa' ma' Claudia sabiex isir jaf kitbieta aktar mill-qrib. Il-proċess kreattiv dejjem f'moħħi jibda bil-ħsieb u speċjalment issa li ħanibda nesperimenta fuq il-proża, qed naħseb fuq proġett tal-proża, naħseb ħafna fuq, ġifieri anke nkun insuq. Għalija dak huwa parti importanti ħafna mill-proċess kreattiv. Mbagħad meta finalment nasal għall-kitba, nħossni li sirt niffitta ħafna anke fuq il-kelma u nara x'kelma ħansib aħjar minn oħra skont il-ħoss li rrid noħloq u skont l-effett li rrid noħloq. Naqra ngħajjad ħafna drabi nħossha tgħinni ħafna meta naqra ngħajjad ħalli nisma' l-ħoss li nkun ħloqt jien stess u ħafna drabi meta naħseb f'kunċett nagħmel lista ta' kliem li jaqdi dak il-kunċett, dak il-ħsieb li għandi f'moħħi jew dik l-immaġni. U mbagħad nagħżel l-aħjar kelma li taqdi dak kollu li nixtieq nesprimi. Fetti li nitlaq nimxi sa fejn il-bużbiss jisserdaq fit-tru fis-simblija, sa fejn it-tenut tax-xari jitrekken kobba fil-blat, iħejji għal-lejl tila għalih bla ħoss minn isfel. Ix-xemx żelġet dara kollu mas-sema. In-nifs jevapora jaħraq kif imiss mal-blat selvaġġ. Saqajja jtajru żrar, trab terra fuq il-kappar. Il-qari fih innifsu huwa xi ħaġa li nagħmilha pjuttost kuljum. Imma mbagħad meta niġi biex nikteb u ma jkolli l-ebda idea ta' xejn, mill-qari nibda. Sija jekk ikun poeżija, jekk hux proża, sirt naqra dal-aħħar ukoll ġeneru pjuttost forsi f'Malta għadu ġdid, mhux daqshekk magħruf fejn iħalltu l-ġeneri, ġifieri jkun hemm taħlita ta' poeżija u proża fl-istess ktieb, u nħosshom jispirawni ħafna, ġifieri naqra u nitlaq minn hemm imbagħad. It-temi li nispiċċa dejjem naqa' fihom huma l-iktar temi li huma qrib tiegħi bħala persuna, ġifieri għalkemm ivarjaw fihom infushom ukoll, ġifieri għandek minn relazzjonijiet bejn persuni, kemm familja u kemm relazzjonijiet ta' mħabba, mbagħad hemm il-ħajja u l-mewt u episodji aneddoti li tismu fuqhom fil-ħajja ta' kuljum, il-pajżaġġ li hemm madwari. Dejn xari hu finsett, iżanżan qabli dil-modija minn tarf sa tarf. Twila triq lura. Farfett il-lejl imferfex jaqtali ħsieb fit-tnejn, fi żrar żbilanċi l-wili siqi, ġo ikraħ jiftaħni barriera. Se notor daqt ma tsokkor nieżel f'daqqa jtektek, bħal kliem iħabbaġ ġo rasi, imbagħad jitlaqni waħdi fid-dlam oħxon, inħossu riesaq bid-dritt spalti. Sakemm tgħaddi il-merħla ta' ġużi. Għal-futur għandi żewġ pjaniet, żewġ proġetti bħalissa. L-ewwel wieħed qed naħdem fuq il-ġabra ġdida ta' poeżija tiegħi. U din id-darba għalkemm forsi bħala temi huma pjuttost simili, xorta jibqgħu temi konfessjonali, temi privati, imma nħoss nimraħt iktar fejn jidħol stil. U il-proġett liħor li huwa l-qalbi ferm għax huwa xi ħaġa ġdida, huwa proġett ta' proża fej nimraħ daqsxejn fl-istorja tal-familja tiegħi u niġbru bħala memorji. U dan il-proġett jeċitani ħafna għax għalkemm semmur lura fi żmien u semmur fil-qalba tal-familja li hija l-qalbi. Fl-istess ħin ħanipprova speċi nperreċ dawk l-aneddoti u l-episodji ta' epoka oħra li jgħixu l-familja tiegħi f'epoka oħra mingħajr ma nkun sentimentali żejjed,
dik hija l-isfida wkoll u fl-istess ħin isiru l-istejjer ta' ħafna nies, ġifieri intihom dik il-laqta letterarja u jappellaw għal kulħadd. In-naġa s-sewda bl-abjad li żar waħda li tibqa' dejjem l-art. Timxi miegħi, kultant tħokk ġisimha sħun ma' siqi. Tira l-ħsieb li waqgħet ma' triq. Twassalni sal-bib u twieqi koħol. Tad-dar mistrieħa fix-xifer qed jiswid. Fuq is-setaħ jaħsadni l-qamar. Nofs felli f'nofs ta' triq, qisu ġugarell minn pjaneta oħra. Ninsa x'isimni fejn noqgħod, nirtab mal-arja tonda kristallina. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.